Mill-ASATS hija app oħra li tgħin lit-tfal jitalmu l-Malti. Din id-darba b'vokabolarju bażiku b'tipa komda għall-għajnejn u bl-għajnuna tal-istampi. It-tim tagħna ltaqa' ma' Anna Vassallo sabiex jitkixxef aktar dwar din l-app. L-ASATS hija forma ta' dizzjonarju xkejken għat-tfal iż-żgħar. Qed nitkellmu fuq l-etajiet żgħar forsi minn 3 sa 5 snin, aċċessibbli minn fuq pjattaforma tal-Android, tista' tiġi aċċessata kemm minn tablet kemm minn mobile. Hija app b'xejn għaliex hija sponsorjata mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u jista' jaċċessa kulħadd. Fuq din l-app insibu għatta stampi marbutin ma' kull ittra tal-alfabet, ma' kull ittra nsibu ħafna ritratti li huma assoċjati ma' din l-ittra u din isservi ovvjament ta' biex nżidu l-vokabularju ta' tfal għaliex fl-etajiet meta tfal kun għadhom qed jitalmu l-ittri minkunu qed ngħinuhom biex iżidu l-vokabularju speċjalment bit-tri f'dan il-każ kliem li jibdew b'ittra partikolari. Ħafna drabi tfal meta jkunu forsi qed jaħdmu d-dar flimkien mal-ġenituri tagħhom ikollhom bżonn isibu kliem li jibdew b'ittra partikolari. U ġieli jiġu f'diffikultà tfal mela biex naħseb kelma li tibda bil-kelma jien naf ċ, pereżempju. Allura din l-app li hija tkun qisha bħala riżorsa speċjalment għad-dar li t-tfal jistgħu jirreferu għal jekk għandhom bżonn kliem li jibdew dik l-ittra meta jkunu għadhom qed jitalmu l-ittri. Huwa importanti ħafna li jifirxu l-ammont ta' vokabularju li għandhom u relatat ma' ħsejjes partikolari. Allura din l-app qiegħda hemm biex tgħinhom isibu dawn il-kliem vera b'mod faċli u jaraw l-istampi wkoll relatati magħhom. L-tfal qed iżżidilhom il-firxa ta' vokabularju għaliex normalment meta tfal jaħsbu f'ittra partikolari kull meta jaħsbu f'ċertu kliem li jkunu familjari magħhom is-soltu, mentri dan l-ammont ta' kliem provajt nidħol fi kliem li forsi mhux daqshekk komuni għat-tfal biex it-tfal ikunu iktar iżidu l-vokabularju tagħhom li ħafna drabi forsi jkunu jafuhom forsi b'lingwa oħra, pereżempju bl-Ingliż, imma qed jarawhom ukoll bil-Malti. Ovvjament dizzjonar bħal dan irid jibqa' aġġornat għaliex jekk naraw mill-lat tal-kitba l-ortografija se jkun hemm xi tibdiliet, jista' jkun hemm ukoll xi kliem ġodda li daħlu fil-lingwa tagħna li importanti li jiżdiedu fid-dizzjonarju wkoll. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.